L-għodwa tajba. Illum 15 ta' frar nilqawkom għaċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Belt Valletta. Dan is-santwarju inbena fl-1570 fuq disinni tal-Perit Ġilormo Kassar. Għal 13-il sena serva bħala wieħed mill-knejjes parrokjali tal-Belt Valletta sakemm inbniet il-kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu. Dan is-santwarju ġarrab bosta ħsarat tul is-snin. Fis-seklu 18 għamel terremot qawwi li effettwa s-saqaf u fis-seklu 19 intlaqat waqt il-Gwerra Dinjija tant li kellu jerġa' jibda jinbena fl-1958. Il-bini dam għaddej 23 sena. Din il-Bażilika minn dejjem kienet u għadha mmexxija mill-Ordni tal-Patrijiet Karmelitani. Imexxi l-Quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Pirjol Patri Alex Xerri. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Minn din il-Bażilika Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu insellem mhux biss il-Beltin kollha imma lill-poplu kollu tagħna. Nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija biex aħna nippreparaw ħanibdew ir-randan ikonna mixja sabiħa mal-mulej. Nixtieq niftakar ukoll fid-dilettanti kollha tal-Karnivala li ġbunġu Malta qiegħed il-belt illum minħabba il-Karnival nafu li naqra mal-temp u allura kulħadd ikollu il-preokkupazzjoni li jġib il-maltemp imma nitolbu għal tant dilettanti li ħadmu ħafna u li jixtiequ li x-xogħol tagħhom ikun ukoll gawdut, ikun sejf u premjat.
Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għad-disa. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-qalb l-bnedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, naduraw, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja l-kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fi glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistoqilna li tagħmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Jekk trid tista' tħares il-kmandamenti u brieda tajba tista' tkun fidil u jqedlek quddiemek in-nar u l-ilma li ma trid minnhom minn idejk għalih. Quddiem il-bniedem hemm il-ħajja u l-mewt u li ma tixtieq qalbu lest għalih. Għaxer fil-mulej u bla qis qawwi f'setatu u jara kollox. Għajnejh fuq dawk li jibżgħu minnu u jara f'kull ma jagħmel il-bniedem. Lil ħadd ma jaqbad jgħix ħażin u lil ħadd ma rħielu jidneb. Il-kelma tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej, flimkien. Fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li triqthom bla ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li ħarsu l-praċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Intajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħlmu l-erf fost dawk li huma perfetti, imma mhux l-erf ta' din id-dinja. Anqas l-erf tal-prinċpijiet ta' din id-dinja li se jintemmu fix-xejn. Nagħlmu l-erf ta' Alla moħbi f'misteru li Alla fassal qabel iż-żmien għall-glorja tagħna. Ebda wieħed mill-mexxejja ta' din id-dinja marfu kieku għarfuh qatt ma kienu se jsalbu lill-mulej tal-glorja. Imma bħalma hu miktub, dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u dak li qatt ma tnissel f'qalb il-bnedmin, dak Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Alla
irrevelaħħulna permezz tal-Ispiritu, għax l-Ispiritu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek missier, sid is-sema u l-art, għax dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li jien ġejt inwaqqa' l-liġi jew il-profeti? Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art anqas li żaritra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd tiġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna tas-smewiet. Imma min ħarishom u jgħallimhom, dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Ngħidilkom illi jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx. Jekk xi ħadd joqtol, ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom illi l-kundanna tisħuq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd li l-ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela, jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal, u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal, mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. U lil min ikun ser itellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek, minn hemm ġew ma toħroġx qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Smajtu x'intqal, la tagħmilx adulterju, imma jien ngħidilkom illi kull min iħares lejn mara biex jixtieqha ikun ġa għamel adulterju magħha f'qalbu. Jekk għajnek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra u armiha l-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk jintilef biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu jinxteħed fl-infern. U jekk idek il-leminija hija lik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armiha l-bogħod minnek, għax aktar ikun jaqbillek jekk tintiliflek biċċa waħda minn ġismek milli ġismek kollu imur fl-infern. Intqal ukoll min jibgħat il-martu ikollu jtieqa l-kitba tad-divorzju. Imma jien ngħidilkom illi kull min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin iwaqqagħha fl-adulterju, u min jiżżewweġ waħda mibgħuta minn ħadd ieħor jagħmel adulterju.
Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari. Tonqos mill-weda li ħlift, imma rott il-mulej il-wedit li ħliftlu. Imma jien ngħidilkom biex ma taħilfu b'xejn, la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla, u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh, u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. U lanqas b'rasek m'għandek taħlef, għaliex int anqas biss xara waħda m'għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva, iva, le, le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. It-tagħlim tal-Vanġel. Ġesu huwa preokkupat biex il-liġi tal-Alla noħduha bis-serjetà u jinsisti li sal-aħħar ta' żmien l-ebda virgola jota mill-liġi tal-Alla mi sejra nieqsa. Imma jissuġġerixxi li ma nieqfux biss fil-wiċċ, imma nħarsu lejn il-qalb. Meta ngħidu ħanimxi fuq il-liġi ta' Alla. U f'din is-silta pjuttost twila mill-kapitlu 5 ta' San Mattew Ġesu jieħu diversi eżempji tal-liġi, imma jallimna wkoll immorru lejn il-qalb tal-liġi. U jibda bir-rabja. Jgħidlek il-liġi tgħidlek toqtolx. Imma biex tifhem din il-liġi tibda fir-rabja li hemm f'qalbek. U ssaffija taħdem fuqha. Bil-mod kif titkellem fuq il-proxmu u mal-proxmu. U jgħid aħna se jkollna wkoll nagħtu kont tal-kliem qiebes li ngħidu lil xulxin. Illum kieku jinkludi s-social media Ġesu. Ma daka iħalli f'idejna biex aħna narblu lil nfusna. Jista' jkun ma qtilt il-ħadd, imma bi kliemi kissirt il-fama tajba ta' xi ħadd. U Ġesu qed jgħidlek ħu ħsieb ta' kull kelma li tgħid. Għax għalkemm ma qtilx il xi ħadd bis-sejf, jew inkella b'xi xkubetta, xorta rid jew irnexxielek tagħmel is-sara. Jitkellem dwar il-fedeltà fil-ħajja ta' żwieġ u jinsisti li l-fedeltà tibda mill-qalb. Mhux kwistjoni ta' x'ġara u ma ġarax fl-intimità ta' bejn il-persuni, imma il-fedeltà tibda f'qalbek. U għalhekk nitolbu li l-ħbiberji tagħna, l-imħabbiet tagħna ikunu tassew mill-qalb. U nitolbu fid-dawl tal-kelma ta' Ġesu llum għal koppji kollha tagħna, dawk li qed jippreparaw żwieġ, dawk li qed jgħixu żwieġ, biex il-fedeltà tagħhom ma tkunx biss minn barra jew ta' parsi, imma tibda mill-qalb. Nitolbu wkoll għal dawk li għaddew u jew qegħdin għaddejjin minn diffikultajiet kbira fi żwieġ. U għandhom it-tentazzjoni kif ngħidu bil-Malti qattaw il-karti. Mhux il-mument li ngħaddu ġudizzju fuq ħutna, imma ejjew nifhmu Ġesu kemm jinsisti li jekk hemm ċans taħfer u tirranġa, dan iċ-ċans għandek tieħdu.
għaliex jikkundanna id-divorzju leġġer li dak li jkun għax bir-riħ isfel jibdel kollox. Intom tifhmuni x'qed nipprova ngħid. Ġesu jitkellem ukoll fuq il-kelma li nagħtu l-xulxin u nżeffnu lill-Alla bħala xut tagħna. Jgħidilna m'hemmx għalfejn toqgħodu żeffnu l-Alla xut tagħkom. Kunu onesti u sinċiri. Meta tgħid iva ikun iva, meta jkun le jkun le. U jinsisti għaliex l-onestà tibda wkoll mill-qalb. Mela Ġesu qed jagħtina kriterju kejl ta' xi ġifieri timxi fuq il-liġi. Il-liġi tibda mill-qalb tiegħek. U wara kollox issir triq tal-imħabba. Għax x'inhu l-aqwa kmandament? X'inhi l-qofol tal-liġi li Ġesu qed jgħid ma tispiċċa qatt u stess jgħid ħobb l-Alla u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. U allura f'dawn iċ-ċirkostanzi kollha nistgħu ngħidu ara fejn tiġi r-rabja u d-diskors żejjed jew inkella l-malafama jew il-kalunja, fejn tiġi l-fedeltà fil-ħbiberija, fiż-żwieġ, fejn tiġi il-kelma li nagħtu l-xulxin u nżeffnu l-Alla bħala xut. X'tixtieq li ħadd ieħor jagħmel miegħi? Hekk għandi nagħmel ma' ħadd ieħor jien. L-aħħar kelma. Tiftakru l-ħin minnhom jgħid jekk ikollok xi ħaġa xi tgħid ma' xi ħadd tirranġa kemm jista' jkun malajr. Jew inkella jgħid jekk tinduna li huk għandu xi ħaġa kontrik ħalli kollox umur irranġa, x'qed jipprova jgħid? Qed jipprova jħajjarna nagħmlu kuraġġ u nitolbu maħfra meta nkunu naqasna xi ħadd. L-aħwa li taħfer huwa diffiċli, li titlob maħfra huwa diffiċli wkoll. Imma l-mulejjed jgħidilna llum jekk inti inqast il xi ħadd, itlob maħfra qabel tiġi l-quddies, irranġa. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu u fit-tielet jum qam minn ben skont il-kodba mqazza u tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier. Għandu ħeġa jiġi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bl-intercessjoni ta' Sittna Marija, Om l-imħabba safja, ejjew nitolbu biex il-qalb tagħna tkun dejjem marbuta mar-rieda tal-mulej. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu biex il-mulej jeħlisna minn kull rabja li hija oħt il-mibeda u l-qtil. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu lil mulej jirrażżan il-sirna meta nitkellmu fuq ħutna u jkollna dejjem għal xulxin kliem ta' mħabba u ta' paċi. Nitolbu. Nitolbu biex fil-ħbiberija u l-imħabbit tagħna
il-qalb tagħna tkun qalb ta' fedeltà u hekk ukoll l-emil tagħna nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal min hu tentat iħolli żwieġ tiegħu bid-divorzju biex il-mulejja tihom dawl, paċenzja u spirtu ta' maħfra xulxin. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Nitolbu għal min juża il-ħalfa mhux sewwa biex il-mulej jagħtina spirtu ta' verità u mhux ta' gidba u qatt ma nżefnu lilu biex jikkonferma l-gideb tagħna. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jien għal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifkiru glorja ta' Jessu, għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġġeddidna u li ġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna il-bibien tas-sema.
Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna, imbirek li ġej f'isem il-mulej, osanna glorja tas. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-xokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħlu qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ivent ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li tqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħi d-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħi d-nobit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek jifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jtbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema
Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-Fader Elix, il-Patrijiet tal-Karmnu li laqgħuna hawnhekk illum. Nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija biex il-mixja tar-randan li se nibdew nhar l-erba li ġejjin wara l-Karnival tkun mixja sabiħa li twassalna biex flejti kbir inġeddu il-wedid tal-Mamudija nifirħu bil-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sitna Marija tal-Karmnu itlob għalina. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa mis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu ġewwa l-Belt Valletta. Nitolbu flimkien. Taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, Om Qaddisa ta' Alla. La twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib, o Verġni glorjuża u mbirka. Infakrukom li nhar l-erba' 18 ta' Frar il-Knisja Kattolika tagħti bidu għar-Randan imqaddes, 40 jum ta' talb, penitenza u karità bit-tħejjija ċelebrazzjoni tal-Passjoni, il-mewt u l-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Dakinhar l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa bit-beriku tqejjid tal-Irmiet ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta fis-6 ta' filgħaxija fejn se jkun hemm ukoll esposta ir-relikwa ta' San Franġisk t'Assisi feluq 800 sena minn mewtu. Inħeġġukom biex f'dan iż-żmien tieħdu sehem fis-sagramenti u tattendu għall-eżerċizzji spiritwali. Grazzi tal-li naqadtu magħna l din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.